Huwa ċar li hemm bżonn urġenti ta' taqliba radikali fil-korp tal-Pulizija. Jekk il-korp irid joħroġ miċ-ċiklu ta' tmexxija fqira nqabad fih fl-aħħar 7 snin, tinħtieġ sistema ta' għażla li ma tkunx minsusa politikament, proċess li jażel l-aqwa persuna għal din il-pożizzjoni. Hekk jgħid l-editorjal tal-Journal Times of Malta l-għada tar-reżenja tal-Kummissarju Lawrence Cutajar, il-ħames kummissarju sa mill-bidu tal-Amministrazzjoni Laburista fl-2013, jiġifieri f'temp ta' 5 snin. L-editorjal jgħid li l-għażla għall-Kummissarju l-ġdid trid tkun ibbażata fuq il-merti u l-kwalitajiet eċċezzjonali tal-persuna u mhux fuq it-twemmin politiku tiegħu jew tagħha. Għajnuna minn esperti barranin fil-qasam għandha wkoll tkun ikkunsidrata tul il-proċess tal-għażla. Hekk kif il-Prim Ministru qal li hemm bżonn ta' riformi fil-Pulizija, fl-aħħar snin il-korp kien mobbi bi pressjonijiet minn politiċi u b'riformi li fallew li jtejbu l-livell tax-xogħol u s-suċċessi tal-Pulizija. Lura fl-2014 il-Gvern kien ħabbar studju u implementazzjoni ta' proċess ta' riorganizzazzjoni fuq livelli differenti fil-korp. Dan l-eżerċizzju ma produċa l-ebda tittib evidenti. L-editorjal issuġġerixxi twaqqif ta' kummissjoni li tkun tirrapporta direttament lill-Prim Ministru u li żommu aġġornat dwar l-istat ta' tmexxija, it-taħriġ, il-moral u l-organizzazzjoni fih dan il-korp, kif ukoll biex tagħmel ir-rakkomandazzjonijiet tagħha sal-aħħar tas-sena. Iż-żamma tal-ordni hi fundamentali biex tkun imħaddma kif suppost is-saltna ta' dritt u sinjal ta' soċjetà iċ-ċivilizzata. Il-korp tal-Pulizija għandu rwol kruċjali biex jinqered is-sens ta' anarkija li beda jinbet fis-soċjetà tagħna. L-editorjal temm jgħid li hemm bżonn kbir li jitranġaw id-difetti ħoxnin fit-tmexxija u li l-korp jerġa' jinbena mill-ġdid hija kruċjali biex iċ-ċittadin jerġa' jibda jemmen bisħieħ fl-indipendenza u fil-kapaċitajiet tal-Pulizija ta' pajjiżna.